Bonġu, nilqakom għal programmi oħra ta' Malti Kulturali fejn illum ħankunu qegħdin niddiskutu fuq il-ħmar Malti. Magħna fl-istudju għandna l-Sur Arnil Ċiberras li huwa riċerkatur tal-biodiversità li ħajkellimna fuq dan is-suġġett. Kif aħna Sur Ċiberras? Alrighty, grazzi tal-istadina. Grazzi inti. Allura minn fejn ġietek din in-namra mal-ħmar Malti u l-istorja tar-razza tiegħu? Mela, il-ħmar Malti huwa wieħed bid-diversi razzets li żviluppaw Malta li sfortunatament intilfu mal-iżvilupp tal-kultura tagħna għax beda jintilef il-bżonn naturali tiegħu. Jien student tal-agrikoltura u l-MCAS u x'naf jien, u minn età żgħira interessajt ruħi fuq ir-razzets Maltin li żviluppaw Malta u x'nistgħu nagħmlu biex ma nitilfuhomx. U allura fil-passat, x'tib ta' xogħlijiet kienu jagħtuh il-ħmar Malti u għaliex? Mela, meta kien ikollok il-ħmar Malti u l-baqra Maltija kien investiment kbir bħal meta llum għandek bidwi jew għandek xi ħadd li jibni li għandu l-inġenji tiegħu. L-inġenji huma investiment. Dak iż-żmien dawn l-annimali kienu l-inġenji. Il-ħmar kien mod ta' trasport, kien annimal b'saħħtu ħafna. Inti ħmar huwa magħmul ħmar huwa żviluppat għall-ambjent taħrax fil-waqt li żiemel huwa iktar fancy, isek qed tgħid għandek ħmar huwa trakk tal-ġebel u żiemel huwa Lamborghini. Allura min irid jaħdem fir-raba jew iġorr il-ġebel fil-kostruzzjoni jew inkella joħroġ anke fis-suq ibih. Sewwa kien ikollu ħmar bħala mezz ta' trasportazzjoni. Kombinazzjoni skoprejt li l-bużnannu tiegħi hekk kien xogħlu ibih il-fajjenza l-affarijiet ta' borom u affarijiet jimxi bil-ħmar ġo ħażabbuċ. Istra. U allura dak iż-żmien kif kien jiġi trattat dan l-ispeċi? L-animal welfare hija pjuttost riċenti. Sewwa nimmaġina li kien hemm min kien iħobb il-bejjem tiegħu bla dubju, però nimmaġina wkoll min kien jabbuża mill-bejjem tiegħu. Ġifieri jiena fl-età tiegħi rajt fit-tfuliti min kien aggressiv u pjuttost kattiv mal-annimali, filwaqt li l-animal welfare u li niġu konxi għal dawn l-affarijiet ma' żmien żviluppati. Ġifieri l-età tiegħi u tfal tiegħi llum il-ġurnata jiggustawhom dawn l-annimali, jieħdu pjaċir jarahom bħala pets, jittrattawhom qishom parti mill-familja, ġifieri llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li l-awareness żdied ħafna. Sewwa. U semmejt il-bdiewa inti, allura x'importanza kellu dan l-annimal dak iż-żmien? Mela, kif semmejt kien annimal ta' saħħa, annimal li jġor, annimal li jiġbed. Jiġifieri il-ħmier żgur kienu jużawhom fis-sinja. Dik l-istruttura li kienet tkisser iż-żebbuċ joħroġ iż-żejt minnha. Sewwa dik li idawwar dik il-ġebla kbira biex niftehmu. Sewwa bħalma ġieli taraw fil-films. Kien jintuża biex iġor l-affarijiet tal-agrikoltura, kien jintuża bħal żwiemel biex jiġbed il-moħriet. Imma il-baqra Maltija kienet iktar annimal li kienet tintuża għalhekk għax kienet iktar ikbar u b'saħħitha. Il-baqra Maltija hawn min jgħidilha il-gendus li huwa żball għax gendus huwa xi ħaġa huwa barri msewwi, però fil-verità l-baqra Maltija kienet magħmula għas-saħħa mhux għall-ħalib. U l-ħmar Malti l-istess magħmul għas-saħħa li jiekol speċi it-tilqit, però kien annimal tas-saħħa, annimal li kien magħmul żgħir allura idejh saqah kienu jgħidulhom bottijiet li letteralment kien kapaċi jimxi f'dak it-terrejn aħrax li kieku jkollok annimal li huwa fancy jiksar saqah. Il-ħmar Malti kien magħmul għal daw il-ħruxija. Sewwa. U allura aħna ovvjament qed nitkellmu fi żmien missirijietna. Sewwa. Allura din ir-razza allura kemm ilha tintuża? Mela, eżatt ma nafux. Sewwa, probabbli sintendi l-oriġini tagħha hija antika ferm minn mindu kellna l-agrikoltura Malta. Hemm anka fossili jew għadam mal-evoluzzjoni tan-nies li nstabu postijiet bħal Ardala Muwek, jiġifieri ta' equine ta' annimali bħal żwiemel ħmier u hekk, però r-razza proprja Maltija ma nafux eżatt meta ġiet, probabbli l-oriġini tagħha huma kif qed nistudjaw minn pajjiżi viċin bħal Tunes, u mbagħad Tunes hemm ħmier simili bħal ta' Malta, u mbagħad hawn Malta żviluppa l-istokk Malti għal ħruxija Maltija. U baqa' jeżisti tul iż-żmien sakemm imbagħad beda jiġi mibdul mal-makkinarju, għax il-makkinarju sabuh iktar effiċjenti. U tilfet il-popolari tagħha u bħala razzis oħrajn beda nieżel. U ovvja ġabu ħmier barrani u bdew ħaltuh ma' ħmier barranin u sfortunatament di qiegħda f'periklu ta' estinzjoni. Sewa, inti semmejt di tal-makkinarju u t-teknoloġija minħabba fih
li jisu naqas il-bżonn li jkollok bżonn ħmar. Sewa. X'taħseb li kienet ir-raġuni għala waqaf? Tipo ma li żmien waqaf? Mela, l-iktar li beda niżel ma Bużnannu qed nitkellmu fin-1940s, 50s, sewa. Mbagħad tranzizzjoni minn kien beda jista' jaffordja makkinarju, kien hemm dik ix-shift, pereżempju, kien hemm ix-shift ukoll li kien hemm ħafna moss, mbagħad fi żmien politiku tas-sebgħinijiet il-gvern beda kull itik baqra u inti tiħerba możit lura. Sewa, u bdiet iktar saret l-agrikoltura moderna, daħal iktar il-pestiċidja, naqset il-popolarità tal-agrikoltura, n-nies fejn qabel it-tfal jekk inti kont tifel ta' bidwi sa ssir bidwi, u mbagħad bdew jistudjaw l-iskola, bdew jimirħu. L-agrikoltura hija passjoni sabiħa huwa xogħol jibes ħafna u anke l-bdiewa stess xtaqu l-tfal tagħhom ikollhom futur aħjar. Mhux hekk, mhux hekk. Aħna grazzi ħafna, Sur Xeberes, aħna nkomplu d-diskussjoni tagħna. Għalissa ħanaddu għall-feature ta' malajr fej l-istudenti tagħna marru is-Sunflower Pony Club u ġibdu 4 filmati u ġabru 4 fatti. Ibqgħu magħna. Il-Ħmar Malti, it-teżor li kważi tlifna. Il-Ħmar Malti, magħruf ukoll bħala l-ħmar tal-Gżejjer Maltin, huwa wieħed mill-annimali li kienu l-aktar importanti fil-ħajja ta' kuljum f'Malta fil-passat, b'saħħtu, bil-paċenzja tiegħu u bil-lealtà lejn is-sitt tiegħu. Dan l-annimal kien jintuża biex iġorr tabbijiet tqal, jgħin lill-bdiewa u anke bħala mezz ta' trasport. Imma minnu tassew dan il-ħmar tant speċjali? Il-ħmar Malti huwa razza rari ta' ħmar b'ġisem robust, saqajn sodi u kulur lewn il-gris. Jista' jilħaq sa metru u 4 għoli u kien magħruf għall-intelliġenza u l-karattru kalm tiegħu. Il-ħmar Malti kien ukoll esportat lejn pajjiżi oħra bħal Franza u l-Istati Uniti fejn kien stmat ħafna. Sfortunatament, matul is-snin, bl-iżvilupp tat-teknoloġija u l-użu tal-magni, il-ħmar beda jintilef mill-għalieqi u t-toroq Maltin. Illum il-ġurnata baqa' biss ftit eżemplari u hemm biża' reali li din ir-razza tispiċċa għal kollox. Imma mhux kollox mitluf. Hemm inizjattivi f'Malta u Għawdex biex dan l-annimal jiġi mħares. Xirtietet qed jippruvaw jirriproduċu l-ħmier Maltin puri u jgħallmu lill-pubbliku dwar l-importanza tagħhom fil-wirt kulturali tagħna. Il-ħmar Malti mhuwiex biss annimal, huwa simbolu ta' ħajja sempliċi, ħidma bla għeda u rabta mill-qrib bejn il-bniedem u n-natura. Ejja ma nħallux li dan is-simbolu jitlaq b'xejn. Ejja napprezzawh, nfittxuh u nirrikonoxxu l-valur tiegħu. Għax dan mhuwiex bi-storja, imma dan huwa parti minnha. Lura fl-istudio għandna nkomplu d-diskussjoni tagħna mas-Sur Arnold Xeberras. Allura, bħala trattament u iktar differenzi ħanejdu hekk, kif kien jiġi trattat fil-passat versus kif jiġi issa trattat fil-preżent?
Mela, jena għamlu ċara, fil-waqt li kienew numru kbir ta' ħmir fil-passat, u kif semmejna, tant kien ħmar magħruf kemm kien tajjeb li anka beda jiġi trasportat barra minn Malta. Il-ħmar Malti bħala deskrizzjoni ma kienx magħruf, ġifieri jiena u ġiex awturi oħra iddiskrivejna l-ewwel darba ħmar Malti, studjajna l-features partikolari tiegħu u x'jagħmlu dak ħmar Malti. U pubblikajnihom. U tul din l-istorja skoprejna ħafna kitbiet fejn jgħidu kemm kien importanti l-ħmar Malti, mhux għal Malta biss, imma anke ħaduh pajjiżi oħra. Iktar minn hekk, l-ikbar razza ta' ħmar fid-dinja jgħidula l-mama u d-donki li tinstab fid-dinja l-Amerika, ġiet żviluppata minn diversi ħmir, inkluż il-ħmar Malti. Ġifieri wieħed mill-presidenti antiki identifika kemm kienet importanti s-saħħa ta' ħmar Malti u rieda parti mill-ġenetika għal dal-ħmar ġgant li għadu jeżisti llum u komuni l-Amerika. Ġifieri dik hija l-importanza ta' dan il-ħmar. Allura kif tiġi għal trattament bħala annimali oħra, il-ħmar għandu dak il-konnotazzjoni li ignorant, int ħmar. Però fil-verità mill-istudji li għamilna jiena nħoss li huwa 10 darbit iktar intelligenti miż-żiemel. Id-differenzi hija di li żiemel jobdi, allura inti minn dik l-intelligenti, fil-verità joqgħod. Filwaqt li l-ħmar rasu jibsa, stubborn. Żiemel jista' jkun molaw għax nixbdu. Ħmar jekk ma ninnegozjax miegħu jista' jkun daqshekk għax ma tixbdux. Ġifieri tant kemm huwa b'saħħtu jdaħħallek saqaħ ġalar tu daqshekk. Jiena għandi ħmara li mhix Maltija, hija rescue. U letteralment ma nistax niġbidha hekk, nikkomunika magħha, inkellimha u beħlewha literalment immorru ta' u nagħmlu li rridu. Ġifieri huwa sinjal ta' intelligenza li tkun stubborn, imma sfortunatament aħna għandna tendenza naru xulxin kemm int ħmar. Sewa li fil-verità mhux dak il-każ, ħmar huwa annimali intelligenti ħafna u dik hija relazzjoni li n-nies illum fortunatament qed jiġu konxi kemm huma bżonn jużi dawn l-annimali kemm għandna nittrattawhom b'rispett, però fl-istess ħin bil-bini, bil-iżvilupp, bin-nuqqas ta' dil-kultura, dawn l-annimali tant naqsu li jekk mhux se nagħmlu xi ħaġa ħanirrispettaw xi ħaġa li hija fantażma estinta. Għax daw qegħdin fil-periklu imminenti ta' estinzjoni. Ġifieri minn studju li għandna aħna jiena kull ma identifikajt jista' jkun li hemm naqra iktar tużżana 12 li huma puri. Il-bqija l-oħrajn huma taħlit jew simili. Issa jekk ħarab li xi wieħed jew tnejn jista' jkun waqt l-istudju però periklu kbir li kull ma fadal tużżana. F'Malta kollha Fil-Gżejjer Maltin tużżana iktar hemm m'għawdex milli hawn Malta. Istra. U allura wieġibt lill-mistoqsija li kont ħanejlek issa bħala trobbija għad hawn nies li rabbuhom fedin daw it-12 li qed insemmu. Kollha jiġu minn xulxin daw. Sewa. Il-maġġoranza ta' dal-popolazzjoni ta' 12 qegħdin għawdex u mbagħad hemm waħdiet Malta. Sewa. M'hemmx breeding project għaddej xejn. Jiġifieri in-nies li rabbuhom u forsi qed ikatru xi ħaġa żgħira għax huma parti pereżempju mir-riding school jew affarijiet hekk, jiġifieri m'hemmx proġett li suppost fl-opinjoni tiegħi għandu jkun proġett statali sewwa li hemm breeding project biex ma nitilfuhomx. U bis-saħħa ta' dawn in-nies għadhom jeżistu ġifieri dawn in-nies huma stess mhumiex konxi li huwa ħmar Malti, però mhumiex konxi kemm huwa importanti. Ara kemm hu veru xi ħadd lokali għandu ħmara Maltija imma ħallata ma' ħmir barranin għax ma kienx jaf. Ġifieri u issa bis-saħħa ta' dal-proġett jafu kemm huwa konxu, però we are too little too late. U jekk daw in-nies mhux se jkollhom xi forma ta' għajnuna, qed iżommuh bħala hobby, spejjeż kbar. Ġifieri l-istess għall-baqra Maltija u speċi oħra li qegħdin inżommu li huma Maltin, però il-valur tagħhom m'għadux kif kien fil-passat. Mhux hekk. Mhux hekk. Grazzi ħafna, Sur Xiberras, ta' din id-diskussjoni li kellna u tal-informazzjoni li rnexxielek ittina. Aħna ħanalqu għallum, grazzi ħafna tal-li segwejtuna intom il-telespettaturi. Aħna nagħmlu appuntament magħkom il-ġimgħa d-dieħla fid-9 ta' filgħodu. Narawkom. Tislijiet.